Malta sottomettiet applikazzjoni mal-UNESCO biex il-fortifikazzjonijiet tal-portijiet madwar il-Belt Valletta, is-swar tal-Kottonera u ta' Santa Margherita, l-Imdina u ċ-Ċittadella Fawdex jiżdiedu fil-lista tal-wirdinji tal-UNESCO. Din il-lista ġiet stabilita fl-1972 u Malta spiċċat fuqha ftit snin biss wara bi tliet siti importanti, it-tempi tal-Ġgantija Fawdex li poġġew taħal Saflieni u l-Belt Valletta. Tul is-snin iżdiedu diversi siti oħra bħat-tempji ta' Ħaġar-Qim u l-Imnajdra. Fis-sqarrija l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici kien ikkwotat jgħid kif ir-rekwiżiti biex sit jiżdied fuq din il-lista qed isiru dejjem aktar stretti u rigorużi. Dan għaliex din il-lista mhux biss tolli l-viżibilità tal-post u l-interess tas-suq turistiku, imma wkoll iżżid ir-responsabilità tal-Istat u tal-komunitajiet biex iżommuhom u jħarsuhom għal ġenerazzjonijiet futuri. Issa li l-ewwel applikazzjoni tinsab għand il-World Heritage Center tal-UNESCO eventwalment tmur għall-iskrutinju l-evalwazzjoni tal-konsulenti internazzjonali biex imbagħad tmur għall-vot tal-Kumitat tal-Wirdinji magħmul minn 21 membru stat. Intant fis-stqarrija separata ġie spjegat li Malta resqet il-kandidatura tagħha l-Kumitat tal-Wirdinji tal-UNESCO. Dan il-Kumitat li kien inħoloq bħala għodda l-UNESCO biex tippromovi l-paċi u l-għaqda bejn il-poplu fl-1972 jiġi elett mill-196 stat membru firmatarju tal-Konvenzjoni dwar il-protezzjoni tal-wirt kulturali u l-patrimonju naturali. B'din il-kandidatura issa beda proċess li se jwassal għal elezzjonijiet relattivi li se jsiru f'Novembru tal-2027. Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-kandidatura ta' Malta għal dan il-Kumitat tfisser impenn konkret minn pajjiżna lejn il-multilateralizmu u l-ħarsien tal-wirt kulturali. Din il-konvenzjoni titmexxa minn kumitat magħmul minn 21 pajjiż li jiltaqa' biex jamministra l-fond għal ħarsien tal-wirdinji fl-istess waqt li jħossib il-lista prestiġjuża ta' patrimonju ta' wirdinji.